darba l-best kostumi wara xi ħadd. Imma nista' nużalila għax kienet. Qed iġġelni naħseb li waħda mill-lar dik. Ħansemmilila, ħansemmilila. Mela jiena darba l-best kostumi wara xi ħadd, il-biss daqna. Wara l-kinilu jużaw. Ġera, ġarankat moħi b'għazraż veru li xom ir-rieħa ħattiju, sadik supposta. Mhux rieħa. Suppost inti titqanqal. Mhux titqanqal. Ejwa da għax inti rieħa tara. Fil-verità. Ija mhux ara jkun mela x'inhu ara bżieq affarijiet hekk. Dawk li rwejjaħ, dawk li rwejjaħ suppost. Jiġbduk, mux jibeduk. San, tajċek, fittex, fittex. Veru, fittex. Mux xajta, ta' melċi ħamessijat, tirriċna. Daqna minn wara xi ħadd. Kera. U biex nevita, biex ma ħallix taħt imnieħri, ħalli il-big nose ma jaqbadx ir-riħa. Għalla, provajt nitfaħħa fuq imnieħri, ma xorta ma stax neħles minna.